Il-kantawtriċi Marilyn Aquilina rebħet l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Anja tal-Poplu. Dan il-festival li jiċċelebra l-kanzunetta Maltija daħal fl-44 edizzjoni tiegħu u din is-sena b'differenza snin li għaddew il-pandemija ġabet tibdil estensiv fil-preżentazzjoni tiegħu bid-distanza soċjali iżomm l-udjenzi d-dar. Iżda l-kantanti waslu l-kanzunetti tagħhom iffilmjati fi bnadi differenti ta' Malta, bil-produzzjoni titwassal fi djar ta' telespettaturi ta' Television Malta fi produzzjoni televiżiva mtella mill-Public Broadcasting Services. Għal-festival ta' din is-sena 83 kanzunetta b'nofshom għaddew għas-semifinali u 16 għal-finali. Fit-tieni post klassifikat il-kanzunetta Sant'Antnin interpretata mill-kantawtriċi Rita Paċ. U fit-tielet post il-kanzunetta Sakemm Sibt Garax tal-kantanta Sera Mikallef Muscat. Premijiet oħra kienu għall-aħjar interpretazzjoni, premju li marant Kemuna Airways bil-kanzunetta Il-ħassu l-basal. L-aħjar tema soċjali imurant il-kantawtur Mark Kakija bil-kanzunetta Normalità ġdida u l-premju tal-aħjar awtur jirbħu l-kantawtur Jean-Claude Vancel bil-kanzunetta Fdiraj. L-Anja tal-Poplu huwa organizzat mill-Laqda Volontarja l-Anja tal-Poplu bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti u l-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta.